Issuġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Dak mhux il-fader. Iva dak hu tira t-tela tal-lawom. U tmur mi ngħidlek beħsubu jitla dik it-tela. Dak mella ġa jaraħ. Jitla ħakoll anke l-ommu jibda jara. Użgu. Usma tgħidux kan deħelu tax marċinti. Fader! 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 Ara! Oh, here, all right. Jitla magħna fader. U li issa nitlaħħa bil-kwiet. Ma titlaħħa kollha waħdek? U mhux ħaldnu bieti. U jitla magħna x'nieħu għalli jitla fader. Jitla inżil Ejja. Ma nkun mankom bżonn mela. U għandna bżonn ħafna. Ħabret il-għajser? Sibni għaf l-axħar. Da kif għed timmarka amma. Għafin ċaġa bl-għajka, da xinu ħaxġa. Ix? Waqfet. Waqfet. Madonna santi. U le mxin ha. Ma blura? Lejna! Ejja mbuttaħa mora lem! Ħajja tarmi għad il-karozza li għandek int. Narmi! Għox narmi għaw, berfa ħagġi boħra, berfa flus jgħaw mis-sema! Mis-sema ma jgħawx l-flus! Sħak minn jarana x-mistija x-fader. Għajli! Min ma naspett li nitlajk ma'kom imbotta! Ma t-taħx ta' fader. Min qed jida jina assis ma nidajx! Meta jkollok il-rajba t-toħroġ għabelli timbotta. Ekku t-nejt l-alba rajba meta kienet t-nejt ħadwellet. Pux! Ejja! Ejja timbuttaw, fakbarlaw! Jgħidu li jek titħolfus fil-fontana jkollu futur sabiħ, namlu għank. Namlu għaw. Imma blura rridu nitfawhom. Natfaw kif trid, imma tinni xi ħaġa sarax m'għandix. Sar. Propja laqas kbar m'għandi ma. Namlu għaw? Namlu għaw. 1, 2, 3. Inti ġej. Ejja, ġej. Għalik, onorevoli, bil-qalb fuq għaraħ. Irridu naraw se nagħmlu, jiena ma rridux joħroġ moħħtik. M'għandix daqs, kemm narhom Halloween. Halloween, diġà kważi irvinala l-kampanja elettorali. U barra minn hekk, jekk jibqgħu flimkien ngħidlek anke l-karriera jirvinala, rridu naraw se nivvintaw, fimt? Iva. Le, mhux hawnhekk, għax hawnhekk inħoss niskom dawn l-isqies. Ma nġiblek il-kafe takeaway u mmorru fuq wara tal-van. Ux fuq wara tal-van, mmorru d-dar tiegħi mela fuq wara tal-van. Mela. Ejjim xi ħamur. Ħanħallas. Issa nħallas jiena. Aħjarek m'għandix ma se timtaqqa. Dak mux il-wili. Dak għandu jtina s-sjer. Tina l-kem? Ejo 40,000, 409. U 15 cent, se. Kont selliftomlu jiena. Kam u għaniħ? Oqtem, tamel xej. Dak, ġajt jagħmel biżejjed waħdu. Bla ma jaf, ħaj jispiċċajtini. Dak kollu li għandu jtini. Ma fimtix di jien se. U b'rispett kollu laqqas jena li għandi il-PhD. Anka jien għandi minna dik, tkun ħajperu. Kemm intom ignoranti. Ma tafux li jekk jibqa' joħroġ ma' Darlin, dak ifisser poter. U l-poter ifisser flus. Flus kbar.
Mela sur pipe hawnhekk għandek 409 u kelli xi 15 cent nistgħu naqtaw għamil. Tieħ, Isma' hemm dik €1 sħiħa ta' mhux 15 cent. ċimbella ħirek u ħataħraħħom iż-żar. Tajjeb, mela tfadda li għittina 40,000. Imxejna le, imxejna, Għalek, issa, itlaq il-barra. Taġaw. Out, I said! Insomma, jekk ma jimpurtax, xtaqt nitħaddet ftejt ma' Ernest. Għajdli, jekk jista' jkun waħedna. Ma tarax. Barra, Barra. Barra. muxu, intom, barra. Aħna, Aħna. u għajna n-nejt jisna. Għadaw sew. Għajdli. Cheers, thank you. Sekta, għajdli. Mela, inti taf li jiena noħroġ ma' oħt il-Bobby, Fader Robert? Il-membru parlamentari? Għaxet il-semmili ta' ma' tajt kas. U jiena għandi bżon lajnuna tijak, għax jiena biħsibni nimponila. Xħat imponi? Mux li nizzewġu. Naħseb ti proponi li t-tejt. Eżat, u għandi bżonnok biex namlula xi ħaġa illi ħatibqa tiftakar, mu ħatinsa qatt. U trid li l-lejnek. Mux hekk, il-mit li ngħid jien. Xi ħaġa li ma tinsaq. Eżatt. Ħalli fidi. Għalli l-numara laqbilna. Naħseb ħsibt f'xi ħaġa. Jien għalek tuġobni, jenta xina naf li inti bravu u xieħin ħatoħroġ bi pjan tajjeb ħafna. Allora xinu l-pjan? Dejjem Niġġenna u fader, niġġenna. Mela bħali, ħan iġġenna u ġew. Ix għandek tixtamur le? Għalek għandi bżon għajnuna tijak jena. Xiex Oħtok sajs tilbes. U jien naf uħti, sajt ta' xiex. Pendi fa. U jien naf iġġenni namel affarijiet, għara, għala l-kullar bleċitament. Jaqma mill-fħajti, xaffarijiet daw. U għeja, inti foka naqra, naqbdu l-ħuta l-kbira. Fimni, iġbiki biex taqbad il-ħuta għaw kem trid, Għara ta' Iva, nispera li uħti. Insomma, minn noxra għaf ma rajġaġek. Le? Dar xaħġek, daw, stil ta' uħti. Għaldaw tixtri. Tajb, mela xi ħaġa li żgur ma tixbaħx il daw. Ara, xi ħaġa jekk għara fħadda. Santissimo, ġo xenita, dak minn fej ġibtu. Faċċata, faċċata. Tista' tgħidli x'inhu l-pjan f'moħħok dajjaċċaw in-nies. Issa dan ixtruħ. Il-lejla inti itfaw fil-qmis tal-Willy, issibu oħtok u l-ajra li tqum. Għatnejlek jena, ommi maċ waħda tqum faġer. Ġenjali, bravo. Ejja, ma sommoru la ma xed nissi. Kemm? Li ma jdak, 30 euro bis ta' da. 30 euro. Kif ġi, 30 euro bil-kem jgħati l-affarijiet l-għandu jgħati da għal-sitta taħt. Ma dak bitzilla b'fida, dak bitzilla uċija, Bitzili għawċi. Handmade, bidej, mela. Jitamni ċimmirek. U bis-sejla xalik ta' fader. Serġa, ma kiku bla sej kemmu? 55 euro. 55. Bargina minna, grazzi. Kważi half price. Saħa, sommu fidejk xenka. Grazzi. Willy? Willy? Fader! Rajt. Kif għana? Li kieku mux għax nafek, najt li tħalta u ġew biex tisra jent. Jien nisra. Għandek raġuna xħarda xejn kiss. Lil-min? Inkis. Jaw.
L-skweri ħaraħ, fader, ħaraħ. Messi, issa-ħna l-għandu, fader. Taf xet jamilla, fader, jgħabada minnon, u jgħollila demba. Għaziret naħ, isna jenu uħtu għaddejtina. Intu uħti. Mandu mux ma jkundax il-skwirilieta. Intu uħti. Jena uħtu kikonna l-skwirili, jena uħtu kikonna nis. Daw, ikollom l-skwirili jizzar, Alla volja, naħseb intu uħtu missir differenti. Għaxen naħseb missirek xadin. Aj mal-fader, isma fader, għammur san tuħtok jena ta' Mxek, mur. U l-ġakketta miegħek? mux jettu ġobni ġej fader l-lum inti. Għalix? U marriċ nuħu l-ġaketta, sħana, mux jetħosta sħana inti. Salin ta' film herżem barra. Taf xinu għos ma t-ġi sħana? Li darwaqt jiġi siħ bil-Franċis. Sejbak il-Franċis minn? Filip. Filip minn? Flop. Filip. Flop. Fim ta' fader. Filip. Flop. Filip. Flop. Aw, Rob, għadda bżon xi ħaġa? Lejna r-raħal qiegħda kemm għadni nixxift tħallib u ħobb il-ħadinja. Il-wilu wasal. Ejja l-mana! Idħol! Ejja, suq! Suq! Kużi kienet is-suq! Ejja fil-ħaq! Bonġu, rajt kif nistanejkom, sinjuri? All right. Allura ek taħseb li daħlu l ħafna nis f'daqqa? Jina, qed naħseb li iktar naħseb daħal li xi kretin hawnhekk. Ejja, dejjem mejja jinġibu. Għaddu mal-bar? Għaddu mal-bar biex forsi naraw kif nista' nagħmlu. God's plan. I hold back sometimes I won't. Yeah. I feel good sometimes I don't. Allura, sinjuri, kif ħanaqdikom? Għandek raġun sebi. Għax il-ħin deb nixtieq. Għax kieku jimmikseb id-deb ħarajlek. Nifmek imma li qed ngħidlek jemmuru għall-istil. Mela, għandi bżonn ċorklet. ċorklet tipu xi ħaġa dat-tipa u das-set li għaw. Mela, dawna mhux xiket, dawna għal-vora huma par, mhux tar-raġel u tal-mara, dawn huma par imsielet. U da ċirriket kif qiegħda l-biċċex da bħal kanen hemm tal-40 hemm tal-50 kif qiegħda? Le, daka tażel il-mudell, tażel l-istil, u mbagħad immexxu minn hemm. Jien ma rridx immur għall-istess stil, jien rrid imur għad-deb jasrab. Le, u għall-istil qed jgħidlek, it-tip ġifieri, it-tip. Prost. Mela, inta Għal dallin biex nimponejla biex niżżewweġha. naħad istaqsija. Mela, xaġek, jek. Xaħġek, bħal da. Imma dak birek bil-fors? Mela, da jiswa 1300, jista' jsir bir-resizing tas-suba tas-sinjurina tiegħek, għax ovvjament suba mhux kbirek, u jsir bl-engraving. Bl-engraving ma nafx innu, imma bizzal ta' żguru barra bil-graving, ħallina balla l-futlieta mela bil-GPS fieda tkun taf fejjeda. Mela ħanajlek sinjur, jekk forsi ma teffordi għax dan għandna modelli oħrajn li huma inqas fini u jista' jkun teffordjhom. Beni, għall-istel ħajkonna mmorra ma koxa flis ma da sejbejn, sejbejn da kwien. Bil-grave. Fejja bat-fader Robert Rafa. Xini sabiħa dibba kol. Mux sewa ta' ma nelabx iżjed miegħek ta' għax inti inti santantin, inti għandek don
Issib l-affarijiet mitlu fin. Ara ħi, marri xnilab iżjed miegħek, ħanilab ma' San Lawrenz. Ejwa, ma' San Lawrenz ħanilab. Għavulli ta' kien ħaraq mill-ewwel, ġifieri, biex nkun qegħdin ngħidu kollox. Imma mhux xogħol. Ara l-oħra. Wasalt, Sur Kappellan. Ma' min qed tilab? Mela qed tilab waħdek. Waħdi, inti qiegħda sew jew m'intix ħi. Qed tara nilab waħdi li. Ja ħasra. Fejn ikun hemm wieħed jew iktar jien inkun foskom. Ejja ħanaraw min qala di. No, zom. Min? Roberta Vela. Le, ara ħi. Erħila. Saħħiex pagaljan, sabiħ. Iva, xtrajta l-raġel biex ipoġġi l-lanċ fija. Taf kif jitlef minnom dawn. Veru? Eżatt joqogħdu tara. Wieħed, 2, 3, 4, 5, 6 dit-darba, 6 bananiet. Hekk kolli ngħid fuq il-banana żommu r-raġel. All right, Ro. All right. Jekk. Aħsel li dejk, ngħidlek jien, misla affarijiet, u mbagħad tikkontaminana lilna. Hello? Iva, il-kappillani. Kun imbirek, ciao. Min ċempel? Min ċempel? Min ċempel? Ma rispondejx il-telefon tiegħi. Wej, bilħa, x'għandu kun ħatfu l-oħtok jew x'għamlu ma qasab x'għamlu. Ħatfu l-oħti? Għandu kun kienet mixaw fit-triq għaddew xi ħallelejn u ħatfuha. U min ċempellek? Mill-lasa ċempluli. Allora ma tħajdlix. Ħasra xaġeb, mux qed ngħidlek issa, ħasra. Ejja, ma tix ħaġa urġenti hekk vera. Ċempel jaġġaġeb, jagħmel. Hello, iwa, ija, fader, għadkom kif ċempiltu li issa, niġi hu l-onorevole Orlando. Iva, vera, għadfuha? All right. Okay, all right. Vera, għadfuha? Vera. U issa għalla lissa normalment ċemplulek u jitolbu kriskat il-flus għalija. Mela jista' jkun li jista' jkollok bżonn bagalja. Isma', di taf kemm sabiħa, dix nixtrilek waħda bħala, xi nixtri waħda bħala. Trid waħda bħala, trid? Issa nixtrilek waħda werti ta' dita. Mela fejn sajtu hemm? Mela, raw. Lajter fuq il-bankina. Lajter kif inkiteb? Lajter, għax tittejt huwa x'għamel. U ma nafx għamel, dejjem ma nistax nifhimha, huwa x'għamel. Kif tkun tajjeb fil-Malti mela, biex tkun tajjeb fil-Malti tkun taf huwa x'għamel. Ħanikteb lajter fuq il-bankina. Bankina da bil-emme? Issa dik laqas imma nafa. X'għanejdlek x'għanamlu. Siktab lajter fit-triq minn flok. Triq naf niktibha. Għadik evidenza. Kienet evidenza. Triq, All right, x'se nagħmlu? Bien, nek titwara ħammur nħu birra. U waħti, kif ħanibqa'? Ankwatat naħseb. Tiċċajt ħammuti. Ma isma' nissa qabel iċemplulek. Fil-verità ma nafx għandek għalfejn toqgħod tinkwitaw. U meta jċemplu li xnajdilhom? But two options fil-verità. Jew ittihom is-somma ta' flus li jitolbuk u forsi jittuk loħtok lura. Inkella ma ttihom xejn u jidhom ma jibżax minnhom. U jekk ngħidulhom li ma jibżax minnhom taħseb ittuni loħti lura? M'għandix garanzija hija. Isma' ma tiġi intik biċċapparat biex malli ċemplu l kun ta' feqedem mill-ewwel. Trekker. Ma għandi waħda issa kombinazzjoni kont qed nikol era fadalli.
Mux tracker? Tracker? Tracker, x'inhu jgħidha? Għalli fidi għandi il-bicċa apparat toqdem. Zom, ma li ċemplu l-ek il-mobile miegħu DX Fiancer 100.3. Isma minni, poġġi il-mobile, ma li ċemplu ħajdlek fejn hekk. Diġà ċemplu? Tara? Għallon għandi. Ħatti falti għajmena, għandhom fader nizziltu. Ma mux tijak, Tijak, imma ħabba l-housing ta' metta sensu. Ma minni għallom rispondi. Ma tijak. Hello? Għandek xi ieħor. Ħabra f'naqdik. Ċekja dan, ha. Hello. Iktar kattif. Iktar kattif. Mela naqdik hekk. Ulu! Għandna lill-oħtok. Jekk titterġa tara ħajja, ejja fil-location li ħanibatulek u ġib miegħek 20,000 cash. Ulis, nirġa' waħdek, għax inkella. Brasek idur. Waqqajtni għannek, xajdni, itla moddu għajnejja. Naħseb ma raw raġel jimna tafa. Ejja, ċekja fej edin. ċekja fej. Għarajdlek. Ejja. Teħċansa, tjellawdja. Rajtu? Xirki fl-Europa. Xieġifieri x'imkien fl-Ewropa? Ma jtikx iktar dettalji. Le, dak il-Futures DX 100.3. Dak Mark 1. Mbagħad ħarġu xi 30 oħra, dak għandna, turzuni. Se nagħmel. Għara il-location fejn morru bihom. Tajjeb. Ara, jien issa nġiblek il-bagalja, sewa, di bħal ta' Jillian hi. Issa kemm titfal għal-flusu. Ma dik il-problema minn fejn ħansib 20,000 euro jena. Ma nafx, jien naf. Neħdu xi ħaġa mill-offerti? Minn tal-offerti? Ejja, minn tal-offerti. Għandek jemħa. Ma l-inqas bdejna minn ximkienu, ejja. Min fejn ħanġibu 20,000 euro jena? Min fejn ħanġibu? Father Robert, Willy ma rixtri ċurket lill-loħtok. X'mar jagħmel? Ma rixtri ċurket lill-loħtok. Mela ma jafx. Se vera ma jafx għax li kraħ ċurket ta' zilla. Ma jafx li l-loħti ħatfuha u qed jitolbuni 20,000 euro tagħha. 20,000? 20,000 int minn fejn se ġibhom? Isma' jekk trid għandi bagalja biex titfal flus fihom. Mhux bħal diju. Veru, bħala wer titħatta, kienet prezz tajjeb. Ta' vera. Veru? Wow, ħane. B'saħħetha. B'saħħetha. Ejwiefu! Da, mhux ħilli titkellem fuq il-bagalja. Euro ma ħafna u 20,000. Fihom, fader. Fihom. Tinkalmu l-Ernest? Bed stage narija li hemm bżonn nagħmlu. Laqwa li tiġi lura. X'ħan għamilna li tiġi lura kemm sena naqa' fader. Taf kemm għandi tifkiriet sbieħ moħħti. Zabjien niftakar, konna żgħar konna nafu ta' Cinderella. U jiena xini kajjusa. Kont dejjem qiegħda s-saħħar għall-kera. Tibki jiena. Fili, Il-saħħar għall-kera, mhux int. Anka jien ġiela għadna nagħmlu ta' Cinderella. Bad tiġi l-qara l-ħamra. Mbagħad jiġi l-ġrieden. Kollox fil-kamra tas-sodda, Iqaf. Hello? Kappellan jien. Issa? Għara, Tom, irrid ikellimna kappellan. Morru. Nizlin issa. Irrid. Thank you.
Ara, Fader Robert, hawnhekk għandek il-bagalja kollha flus, daw il-flus kellhom morru għal-festa, imma jiena sentihom lok biex tirriskatta lil oħtok. Ma jemma nistax naċċetta ta' sul kappell. Le, mela ħudhom ġiljen ħa. Imma kappelan, aħna ma ftemniex li aħjar bla festa milli bla oħtu. Ekk għadna. Ekk għadna ħna. Mela. Ħawda. Ma ma ħosnix sew ta' Fader. Le, naħseb mux sew ħanamlu. Le? Mela ġibhom law. Sabiħa l-bagalja. Kemm sabiħa, xtrajt waħda jien, ta' dik jien xtrajta. Taf li anka jien, xtrajt waħda l-raġel biex impoġġilu l-lanċ fija ta' il-banana. Waħa għal-bagalja! Fader Robert! ċaru kaza! Jien ma nidaj xi ħasra. Ma mhux ħin il-bagalja sa. Ħanajdilkom x'ħan għamlu. Ħanabad il-bagalja. U għada fil-ħodu ħamur jena u ħankun qed nillibra l-uħtkom jena. Ma huma għali li qed jistennew. Ma tarax, ħanabad pastizz bħal da, x'affarijiet da. U int, jekk kien għalek xi ħaġa, x'se jagħmlu l-parruċċani mingħajrek Fader, ħadħalli kappilla waħdu? Jiena, jiġrili x'jiġrili. X'għandem il-ħajja Fader? Dak li kelli nagħmlu, għamiltu kollu? U naħseb għamilt naqra iktar milli kelli nagħmel. Allura, inħossni fid-dmir illi nieħu daw il-flus 20,000 euro cash u mmur nillibra l-oħtok. Ejja, da fiex ħinġej, forsi neħħidi minn mawċ, qabad nettek nervus, met nara xejn jien. Ejja, issa fordina issa. Willy! Dallejn! Ma jħasra duru qed ħarsu ħażin. Ejja, ġibtom il-flus inti ħammurru nem. Ejwa, għedin ġod il-bagalja. Dallejn! Tina l-bagalja. Mux qabel ma titilqu Willy. Ejja, tlaħom morru lem. Ġibta, tlaqna. Tlaqna. Bil-ħajiet insuq. Will, ħolni, Will. Hollak jien, imma, mux qabel ma ngħidlek dil-ħaġa illi biex ngħid. Dallejn Orlando, tiddiżżewweġni. Jien, u żgur li rrid niżżewġek int l-eroj tiegħi. Congratulations and celebrations. Jien mhux nifhem x'inhu jiġri. Fehmek, għax int ma xtaqx il-proposal ikun xi ħaġa li ma tinsaqat u ftemt ma' Ernest u l-bib tiegħi hawnhekk u dejn ħatibqa' tiftakar għal-omru kollha u x'vera. Inti bis-serjetà jew? Mela. Biex nibqa' niftakarha minn din. Naħseb li inti tibqa' tiftakarha din. Jena ngħidlek, daw laqas se jkollhom tfal. Jekk jiżżewġu wara kollox. Tiegħu lura l-bagalja bil-flus. Sir, ħames bananiet għandek. Good day, ħal-bagalja. Good day, thank you. Isli tikolhom kollha l-banana. Bagalja bil-banana u koll il-lum. Wow, gol. Jaqbduna minn ajrum naqla, għatajt? Mux niprofaw, nistaw.
Ma nafx, jien ngħidlek biex tbiddilha dil-karrakka l għandek. U nibdellu l-fos minn fejħan ġibhom ma l-fos jaqgħu mis-sema jew. Mi mhux baw. Baw. Nisimgħu. Ma tisma' xejn. Laqas jiena. Mhux tiftaħu. No, stenna. Għana nsaqju għana mux tisplodi ju. Ujjien. Minti ma ndekx tfallu, mux bħali. F'kulli bomba! Tlaqna karotza stigna! Sabiet is-sahra! Kollox sew dak li jispiċċa sew, Fader Robert. Ejja. Ejja. Oħti li ma nafx, għax ma nafx. Tiżżewwiġ wara l-lum. Ma Ejja. Ara, jiena nirringrazzja dejjem il-mulej u l-Santantnin illi minn dal-problemi m'għandix għax jiena nisa f'ħajti ma jkollix. U laqqas jien serra rasek sur kappilla. Laqqas intu? Min jafu? Min jaf? Għax inti najxu, imma tagħmel minn taħ. Jien nagħmel minn taħ. U inti taħseb illi għax ma nkunx qed narak jiena, taħseb li ma nkunx naf x'inti tagħmel u X'inti tajt sur kappillan? X'jiena ngħid? X'inti tajt? X'jiena ngħid? X'inti tajt? X'inti tajt? X'jiena ngħid? X'inti tajt? Dan x'inhu, X'inhu da? Da minu da? Tiegħi ma mhux. Dik hija questo, Ġibulaw. Tridu? Ġibulaw. Issa. Ġibulaw.